Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. Jekk xi ħadd jistaqsini x'inhu l-miliet, għalija l-miliet huwa aħbar tajba, aħbar li tferraħni min jagħtiha u lil min jirċevihha. Dawn huma l-ewwel ftit vrus tal-messaġġ li ċkejken Aidan Kawki se jkun qed iwassal għal quddiesa tal-velja tal-miliet. Għal bosta dawn il-vrus ifakruhom fl-atmosfera ta' lejlet il-miliet, filwaqt li għal oħrajn iġeddulhom memorji ta' meta huma stess kienu quddiem knisja mimlija bin-nies biex iwasslu l-messaġġ tal-miliet wara li jkunu talmuha kelma b'kelma bl-amment. Aidan saħaq li għalkemm is-sena l-oħra kien għamel pridka flimkien ma' tifla oħra, din is-sena kellu jitgħallem pridka ftit itwal u ftit iktar diffiċli. Kienet naqra diffiċli għax kien hemm naqra xi paragrafs twal. Hemm il-mama tgħinni xi naqra, bħal pereżempju xi kliem hekk. Tgħinni kif nispellihom, kif nagħmilha, inqassarhom xi kliem ukoll ħalli tiġini iktar easy għalija kif nagħmilha. Matul il-lejl tal-miliet, Aidan se jagħmel il-pridka qudiem sħabbu tal-iskola u l-ġenituri tagħhom waqt quddies li ssir fit-8 ta' flaxija fl-iskola ta' Santu Wistin fil-Marsa biex imbagħad wara jerġa' jmur iwassal il-messaġġ tal-miliet waqt il-quddiesa ta' nofs il-lejl fil-Knisja ta' Paċeville. Tkellimna mad-direttur spiritwali tal-istess skola, Father Franco Grek, li qalilna kif din it-tradizzjoni tal-pridka tinkorpora fiha l-ispirtu tal-miliet. L-ewwel nett il-festa tal-miliet hija l-festa tagħna l-kol kbar u żgħar. Imma tfal hija festa partikolari. Il-fatt li jiltaqgħu u jaraw il-Ġesu li jitwieled iħossuhom viċin hija festa ta' tfal ukoll. Allura l-fatt li l-messaġġ jiġi minn tifel jista' jinstema' iktar u jintlaqa' iktar kemm iż-żgħar u anke mill-kbar li ħafna drabi il-fatt li t-tifel ikun ħajjieħu sehem fil-quddiesa il-familja tiġi kollha biex tisma' t-tifel tagħhom u wassal dan il-messaġġ wara li jkun preparaw, studja u waslu hekk bil-ħeġġa kollha. Ir-rakkonta dan it-tfajjel ċkejken u oħrajn bħalu f'bosta knejjes ifakruna fil-ġraja tant importanti għalina l-insara, il-miġġa ta' Ġesu Kristu fostna li wara kollox jilqofol ta' dawn il-jiem ta' festi.